Inqas Maltin u Awċin qed isifru lejn ir-Renju Unit. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wrew li bejn April u Ġunju ta' din is-sena l-aktar destinazzjoni favorita fost il-Maltin kienet l-Italja bil-popolarità tar-Renju Unit sansitra tonqos bin-nofs meta ċifri ġew qabla mal-2019 perjodu ta' qabel il-pandemija. Matul it-tieni kwart tas-sena ftit aktar minn 139,000 persuna qattaw xi il-bogħod minn xtutna b'aktar minn 75,600 minnhom bħala vakanza u aktar minn 39,300 biex iżuru l-qraba u ħbieb. Aktar minn nofshom kellhom bejn il-25 u l-44 sena għal-medja ġenerali ta' vakanza li ttul madwar ġimgħa. B'kollox il-vakanzi swewna aktar minn 113 miljun euro, medja ta' 815 euro kull persuna. L-aktar destinazzjoni popolari kienet l-Italja b'aktar minn 54,400 persuna jivvjaġġaw lejn il-pajjiż ġar tagħna. Madankollu, minkejja li l-vjaġġaturi lejn ir-Renju Unit naqsu minn aktar minn 30,000 għal ftit inqas minn 16,000, it-tieni l-aktar pajjiż fejn btala ġiet tiswa flus kienet propju hawn b'nefqa ta' 907 euro. L-aktar pajjiż għali jkun il-Ġermanja b'nefqa ta' 966 euro. Minkejja li meta qabel mas-sena preċedenti inevitabilment il-vjaġġi u l-vakanzi qed jiżdiedu, xorta waħda in-numri mhux qed ilaħqu ma' dawk tal-2017. Dan kif l-ewwel 6 xhur ta' dik is-sena kienu sifru aktar minn 305,000 persuna il-barra minn xtutna, fil-waqt li matul l-ewwel nofs ta' din is-sena kienu ftit aktar minn 227,000 persuna.